Qegħdin fir-ringing station ta' Kemuna, qed nagħmlu studju hawnhekk fuq l-asafar tal-passa fosthom il-gamim. Badna nil-gamiema, għamilnila ċurket xjentifiku u issa ħanwaħħlula din il-satellite tag hawnhekk biex nkunu nistgħu nittrakkjaw il-movimenti tagħha. Dan l-istudju qed isir parti minn studju fl-Ewropa across il-Mediterran biex naraw il-gamiem li huwa speċi vulnerabbli fejn qed imur u l-problemi li qed jiltaqa' magħhom tul il-passa. Il-proċess huwa lest, it-tag li tiżen 3 grammi biss qiegħda fuq dara. Tista' tiftaħ il-ġwienaħ u taqdef normali u l-ħajja tal-gamiem ma tkompli u aħna nkunu nistgħu nistudjawha mill-bogħod. Once li t-tag titwaħħal, il-gamiema lesta biex tkompli toqgħod tistrieħ fuq din ir-riserva ta' Kemuna u mbagħad tpassi matul il-lejl.